Dan tmiem il-ġimgħa huwa wieħed biżel ferm mal-Ajruport Internazzjonali ta' Malta beluf jiddeċiedu li jmorru fuq btala barra minn xtutna. Dan iżid il-peace fuq l-Aviation Security Malta, entità li hija responsabbli minn aspetti importanti tas-sigurtà fl-ajruport u li fl-aħħar xhur sar investiment kbir fit-taħriġ tal-uffiċjali tagħha. Bħala parti mill-Programm Nazzjonali għas-Sigurtà fl-Avjazzjoni Ċivili, l-Aviation Security Malta ħarġet ċ-ċertifikat 30 instruttur li se jagħtu korsijiet lil ħaddiema li jaħdmu fuq l-screening tal-bagalji u affarijiet oħra li jittellaw fuq l-ajruplani li jitilqu minn pajjiżna. Mario Buġejja, kap ta' din l-entità fissrilna dwar kemm id-dipartiment jiżgura li l-ħaddiema huma kollha tal-istess livell. L-instruktor tagħhom huwa ċertifikat minna. Plus li anka il-training program li juża biex jagħti dak il-training napprovaw ħaħna. Għandek kemm għandek instructors kollha jagħtu l-istess training u l-istess livell. Dan jiżgura li l-miżuri ta' sigurtà f'pajjiżna huma ta' livell konformi mhux biss mal-liġijiet lokali iżda dawk internazzjonali. Buġejja fisser kif tkun eżaminata kull persuna li taspira li taħdem fl-industrija tal-screening ġewwa l-ajruport. Certification hija fuq tnej, waħda hija teorija, naraw dak kollu li tagħlem. Ir-regolamenti jafhomx. U tieni waħda hija practical li ssir fuq is-sistema li nxtrat fit-2015. La darba wieħed jiġi ċertifikat, id-dipartiment ikompli bl-osservazzjoni fuq il-ħaddiem li permezz ta' sistemi ikun jaf jekk għamilx żbalji matul il-ġurnata tax-xogħol tiegħu. Wastqar li kull ħaddiem irid jerġa' jpoġġi għall-eżami kull 3 snin biex bekk ikun jista' jkompli iħaddem il-magni tal-screening. Dan biex f'xenarju mqalleb il-passiġġier jassigura ruħu mill-ogħla livelli ta' sigurtà.